Maruf bħala missier il-ktib Malti, il-publikatur Pawlu Mizzi anfakkar għall-kontribut kbir li tal il-publikazzjonijiet tal-kotba Maltin. F'dawn il-jiem fil-Mużew il-Ħaġar fi Pjazza San Giorgio Għawdex infetħet wirja biex tonora lil Pawlu Mizzi li miet f'Awwissu tas-sena l-oħra fl-età ta' 89 sena. Pawlu Mizzi kien jgħallem f'diversi skejjel kemm tal-gvern ukoll privati għal 20 sena qabel ma sar assistent librar. Kien ukoll il-korrespondent ta' Għawdex għat-Times of Malta. mill-1948 sal-1962. Jibqa' nfakkar ukoll bħala l-fundatur ta' Klabb Kotba Maltin fl-1970 u wara Mizzi Books. Mill-qalb ta' Għawdex għar-ruħ tal-letteratura Maltija huwa l-isem ta' din il-wirja li fiha diversi ritratti u kotazzjonijiet li jinsabu f'pubblikazzjonijiet bilingwi. Fil-wirja hemm ukoll firxa ta' dokumenti u oġġetti marbuta ma' ħajjet Pawlu Mizzi u qed jintwera wkoll programm televiżiv dwaru. Fl-okkażjoni tal-ftuħ ta' din il-wirja il-kuratur tal-mużew u wkoll ħabib personali ta' Pawlu Mizzi, ir-Reverendu Dr. Giuseppe Farrugia, qal li Pawlu Mizzi imwieled Għawdex kien wieħed mill-personaġġi l-iktar importanti tas-seklu 20 fil-gżira Għawdexija. Kien bniedem li jidentifika ruħu maż-żgħir. Jiġifieri man-nies tas-suq. Iservi lil dawk in-nies, irid jerfaħħom. U fl-istess ħin minħabba propju f'dan u sar wieħed mill-personalitajiet l-aktar eminenti tal-gżira tagħna. Illum ma nistgħux nitkellmu minn Għawdex tas-seklu 20 mingħajr ma nsemmu lil Pawlu Mizzi, jiġifieri Pawlu Mizzi flimkien ma' oħrajn, pereżempju jiġini f'moħħi George Pisani, is-Sur Mast Joseph Vella, ta' definizzjoni ġdida għal kunċett ta' Għawdex kienu li ħabbeb lil poplu Malti mal-ktieb Malti. Preżenti għal din il-wirja kien hemm diversi qraba u ħbieb ta' Pawlu Mizzi u l-armla Marija Mizzi kixfet l-irħama ta' tifkira ta' din il-wirja. Minbarra din il-wirja li tfakkar lill-publikatur Pawlu Mizzi hemm ukoll preżentazzjonijiet dwar il-kitbiet autobiografiċi tas-Sur Mizzi. Il-wirja tibqa' miftuħa sal-25 ta' Awwissu.